Il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar se jkollu jirrifondi aktar minn 90,000 euro u jrid jagħmel dan fi żmien 30 jum. Dan kien ir-riżultat ta' deċiżjoni oħra żbaljata minn amministrazzjoni nazzjonalista tal-istess Kunsill waqt li kien taħt it-tmexxija ta' Graziella Gallia, illum rappreżentanta tal-poplu fl-ogħla istituzzjoni u kelliema tal-Oppożizzjoni fuq l-inklużjoni u l-volontarjat. L-aħbar tagħha s-Sindku attwali Laburista Alfred Grima li f'messaġġ fuq Facebook ħabbar li l-Kunsill qed jiffaċċja bomba finanzjarja oħra minħabba diskrepanzi fi ħlasijiet li kienu saru f'kuntratt tal-Kunsill fl-2018. Grima aċċenna li dan hu kaġun ta' bosta nuqqasijiet li ġraw taħt amministrazzjoni preċedenti sal-2019 li sa sena qabel kienet taħt ir-responsabilità tad-deputata Gallia qabel irriżanjat minħabba nuqqas ta' appoġġ. Meta semma bomba oħra, is-Sindku attwali kien qed jirreferi għal ċifra enormi ta' madwar €250,000 f'danni li l-Kunsill ġie ordnat mill-Qorti tal-Appell biex iħallas ix-xahar li għadda, b'riżultat ta' sentenza fil-każ Fortunat ta' tfajla Ukrena li spiċċat paralizzata f'Siġġu tar-Roti wara inċident festin fil-Qawra fl-2008. Dak iż-żmien Kunsill immexxi minn Graziella Gallia wkoll kien iddeċida li kontra l-prassi japplika huwa l-permess ta' dan il-festin fil-Qawra u allura daħal parteċipi fir-responsabilità tiegħu flimkien mal-organizzatur meta suppost kellu jkun biss kollaboratur. Dakinhar fl-inċident kienu weġġgħu aktar persuni wara li r-riħ qawwi qalab apparat tad-dawl għal fuq in-nies. Fl-2017 il-qorti kienet sabet li kien hemm traskuraġġi fit-tħejjijiet, inkluż fejn jitlu s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post. Ix-xahar li għadda l-Qorti tal-Appell konfermat is-sentenza, iżda wkoll qolliet id-danni li kellha tirċievi it-tfajla Ukrena. Dwar dan irrappurtat il-Gazzetta T-Torċa ftit tal-ġimgħat ilu fejn ukoll innutat li minbarra dan il-Kunsill kien qed iħallas €3,000 fis-sena għal ħlasijiet legali sa mill-2011. Dwar dan is-Sindku attwali Alfred Grima tenna li dawn il-multi fenomenali ma jfissru xejn għajr aktar biżijiet li fl-aħħar mill-aħħar irid iħallasom il-poplu.